L-istat makabru li jinsab fih l-isptar San-Luqa, is-sitwazzjoni inkwetanti fil-korp tal-Pulizija u kif ukoll l-aħħar żviluppi li qed jolqtu lill-bdiewa tal-inħawi tal-Matab. Dawn kienu t-temi li tkellem dwarhom il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius tul il-programm fit-tettal tal-ħamis. David Agius appella l-Prim Ministru Robert Abela biex iżur l-isptar San-Luqa u jara l-istat ħażin li jinsab fih. Fost oħrajn tenna wkoll kif dawn l-isptarijiet ġew misruqa mill-poplu Malti u Awċi. Dak kien tagħna tal-poplu Malti u Awċi. Illum dak m'għadux u ara x'diżastru fih. Mhux hekk biss, imma ta' dak id-diżastru qed inħallsu l-flus u ħallasna 240 miljun aktar f'daw l-aħħar 6 snin. Qal il-Partit Nazzjonalista se jagħmel ħiltu kollha biex dawn l-isptarijiet, jiġifieri San-Luqa, Kering Grek u dak ta' Għawdex isiru mill-ġdid tal-Maltin u l-Awċin. Lesti għall-interess nazzjonali nerġgħu nġibu lura għall-Maltin mingħand il-barranin li tliet sptarijiet tagħna u nkunu nistgħu verament nagħtu lura lill-poplu Malti u Awċi l-isptarijiet li jixraqlu. David Agius tkellem fost l-oħrajn dwar l-aħħar skandli li ħarġu mill-korp tal-Pulizija, iżda tenna wkoll il-Partit Nazzjonalista tiġa proposti biex l-istrutturi tal-korp jissaħħu. Anka fir-riforma tagħna nitkellmu dwar il-korp tal-Pulizija u l-ewwel għażla tkun li konna il-persuna li jmexxi lill-kummissarju li jkollu fiduċja ta' kulħadd. Aħna qed ngħidu isma' ejja l-Kummissar tal-Pulizija nażluh biqbil b'żewġ terzi tal-Kamra, naraw li jkun l-aħjar persuna ħalli jkun hemm il-fiduċja tal-poplu Malti u Awċi biex id-deċiżjoni li għandek tieħu bħalma jieħu l-Ombudsman, bħalma jieħu l-Awditur Ġenerali. Il-Viċi Kap għall-ħidma fil-Parlament tkellem ukoll dwar l-art li l-Gvern irid jieħu mill-bdiewa tal-Matab, fost oħrajn dwar l-aħħar skandlu kif il-Gvern beda jħallat l-iskart li suppost bħala nazzjon qed nissaparaw. Anki hawnhekk fil-qasam tal-ambjent, fil-qasam tal-iskart f'pajjiżna. Dan gvern falla, u ngħidlek għalfejn falla doppjament. Għax l-ewwel joqgħod iġib in-nies tal-passaporti, bil-ħaġa, u biex l-ekonomija tagħna flok tikber b'mod kif għandha tikber għax aħna nkopru produzzjoni, imma ġib in-nies bil-popolazzjoni. Laqqas biss din tiġi f'moħħu dan il-gvern li qed fejn ħanqiegħed. L-iskart li ħaj nipproduċi jekk inġib aktar nies. David Agius qal li nuqqas ta' governanza tajba mill-Gvern Laburista hija tibgħatih il-poplu Malti u għattenna li l-Partit Nazzjonalista jiet ikompli jaħdem fuq proposti u alternattivi li se jwasslu għal ħajja aħjar għal Maltin u l-Awċin.